Illum se nitkellem fuq suġġett interessanti ħafna li jolqot eluf ta' familji wkoll. Se nitkellem dwar il-ħidma li la snin kbar tagħmel l-Assoċjazzjoni tad-Down Syndrome f'Malta. Fil-fatt din l-assoċjazzjoni hija magħmula minn ġenituri ta' tfal li huma bid-Down Syndrome u miegħi għandi lill-Viċi President ta' din l-assoċjazzjoni lil Anna Farrugia li għandha ġuvni li jismu Jordan u li għat għandu 22 sena, ġuvni mill-Lisbaħ, vera simpatiku, jnetlek min jaf kemm għandu tfajlit jiġri warajħe. Nimmaġina illi meta kellek il-Jordan, 22 sena ilu, ma naħsibx li kienet aħbar faċli għalik. Ħaniħdok ftit lura qabel ma nibdew fuq il-ħidma tal-assoċjazzjoni u dan għaliex intom għandkom l-esperjenza kollha, tifmu ħafna m'intomx nies li intom il-bot mis-suġġett imma tgħixuh. X'kien ġara eżatt 22 sena ilu meta kellek il-Jordan, kif ħassejtek? Il-verità ħassejtni jisni għadda xi trakk minn fuq. Ġifieri deadbed. Aħna ma konniex nafu li tarbija li ħajkonna kellha dil-kondizzjoni, allura ġiet surprise, big surprise. Però, mux ma nistax ngħid li ma kbejniex u li ma konniex mdejqin, imma mbagħad tiġi f'sessik insomma bis-sapport tal-familja u ħbieb u persuni viċini tiegħek u tibda tgħid issa orajt ejja naraw kif nagħmlu dit-tarbija. Bħal kwalunkwe tarbija aħna Jordan għandu uħtu kbar minnu ġifieri ma tkunx taf x'inhu ġej għalik. It-trabi ma jiġux bl-instructions, hija on a day-to-day basis u titgħallem magħhom. F'Jordan mill-ewwel fittixna l-għajnuna, għajnuna minn dejjem kien hawn, u bdejna bit-terapija ta' żgħira ħafna, ġifieri niftakar dak iż-żmien il-family manager Rosette Gattin semmilha minn hawnhekk ta' NGO popolari f'Malta. U kienet ġiet taraħ ġifieri u għaltina u taqtaw x'qalbkom, insomma, u kliem tagħha baqa' jidwi f'moħħi jienu u anke r-raġel ġifieri. U bdejna jiġu terapisti, insomma, u mbagħad kellu bżonn operazzjoni Jordan għax kellu problema fil-qalb ukoll u kellna naħduh l-Ingilterra. Imma mbagħad meta ġejna lura ikkonċentrajna iżjed fuq di terapija, insomma, li kienet tikkonsisti physiotherapy, speech therapy, occupational therapy, psychologist ukoll, u anke l-familja importanti u l-ħbieb. Support. Il-familja bħalma tqabel, meta jkollok tarbija ġdida, support huwa importanti. Sewwa, u mbagħad meta tħassejt li għandek tagħti iktar minn dak li kellek diġà fuq il-platt għaliex kif qed tgħid inti l-ebda tarbija ma tiġi bl-instructions u xbitni ħafna dik kif għadta, imma mbagħad iddeċidejt li tagħti iktar. Allura issieħibt fil-kumitat xi 15-il sena ilu tal-Down Syndrome Association f'Malta. Għaliex dħalt fiha? Importanti li inti dija komunità żgħira sewwa, aħna l-ġenituri, allura jien nemmen ħafna li tisma' l-ħaddieħor by word of mouth kif huwa l-aħjar marketing. Għaliex inti dija tkun qed tagħti l-esperjenza li għext inti. U jien niftakar raġel konna nkunu barra pereżempju tara persuna bid-Down Syndrome ikbar mit-tifel tagħna mingħajr ma trid tħares lejhu jew leha. Għax inti dejjem isek Avolja għalmuni toqgħodx taqabbel għax kull individu huwa differenti, aħna ġiex nisa u tnejn differenti. Imma mingħajr ma trid ammetti li kont nagħmilha dil ħaġa. Allura smajna bil-Down Syndrome Association u it was the best choice naħseb waħda mill. Għaliex għax ħadd minna l-assoċjazzjoni? Tieħu ħafna titgħallem għax inti tinsix l-ewwel mela aħna nafu l-problema jekk tissejħilha hekk x'inhi, mela now we're going to deal with it. Sewwa ġifieri Jordan kif semmejt qabel peress li kellu l-kondizzjoni f'qalbu, l-ewwel nittakiljaw l-att mediku tal-condition.
Meta rajna li hu qed jistabbilixxi ruħu hekk imbagħad jibda jmur l-iskola, importanti li insaħħu lil nfusna fl-edukazzjoni tagħna wkoll għax jiena ma nistax ngħaddi l-tfal jekk ma nedukax lili nnifsi l-ewwel. U dik kienet waħda mir-raġuni u very good choice. Issa, bħala assoċjazzjoni, kemm għandkom membri reġistrati magħkom? Għalissa għandna xi 240 members. Il-koll ġifieri għandhom tfal bid-Down syndrome? Il-members huma l-persuni bil-condition nifisom. Ġifieri mbagħad il-ġenituri hemm min jagħti ħafna sem, ġifieri aħna tinsix dan huwa kumitat volontarjat. Aħna basically kulħadd on voluntary basis qiegħed. L-assoċjazzjoni taħdem ħafna fuq personal assistance, per eżempju, u personal autonomy. Aħna nemmnu bħala association li daw il-persuni għandhom ħafna abiltajiet. Sempliċement wieħed irid jara bħal meta bħal kull ġenitur. Inti tajtara da tifel jew di tifla mixħuta għal di triq. You are there to guide and support. U hekk aħna nittrattaw il-persuni bid-Down syndrome, jiena nispjega lit-tifel jew l-isħabu, mhux għax irrid jien, mhux għax hekk qed ngħid jien, għax daw huma kapaċi bis-support kapaċi jaslu għal deċiżjoni. Fil-fatt, milux rajt inizjattivi anke intom kontu involuti biex il-persuni bid-Down syndrome ikunu aktar attivi, pereżempju, fil-kamp tax-xogħol, inizjattivi wkoll darba rajt dirajta wkoll barra minn Malta, pereżempju restorant fejn il-ħaddiema kienu kollha bid-Down syndrome u kollox kien sejjer sew. Jiġifieri meta inti tagħti kif qed tgħid inti l-opportunità u tħarreġ bħal kull persuna oħra jitalmu. X'inhuma l-inizjattivi illi tixtieq tara illi jsiru aktar għal persuni bid-Down syndrome jew forsi affarijiet illi jdejquk u tara li m'hemmx fil-verità inklużjoni? Aħna li nixtiequ li s-soċjetà mbarra temmen iżjed fl-abiltajiet ta' daw il-persuni għax għandhom ħafna potenzjal. Verament sforz l-awareness tal-assoċjazzjoni la 45 years imwaqfa, kont qed tajt anke inti li ħafna. Qed naraw shift u shift hija pożittiva għax is-soċjetà qed narawhom anke jimpjegaw ruhom, ġifieri affarijiet l-awareness qed in-nies, is-soċjetà qed tilqaħħa u qed taħdem fuqha wkoll. Ovvjament dejjem hemm affarijiet oħra fuq xiex taħdem. Aħna pereżempju noħolqu proġetti u naħdmu ħafna fuq proġetti fuq self-advocacy wkoll. Biex dawn anke għandna ħafna projects fuq edukazzjoni formali u informali. Għal pereżempju nippreparawhom jekk għandhom xi interview, kif iridu jġibu ruhom, kif iridu jilbsu, jmorru bil-biss adekwat, fuq life skills, iġene, kif tista' tipprepara a simple meal, you know? Qegħdin isibu xogħol u opportunitajiet qegħdin jingħataw ċans. Iva u le. Għax din hija katina, ġifieri daw anke l-courses pereżempju edukattivi, hemm courses li huma custom made għal żgħażagħ tagħna. Importanti li daw biex jitalmu mhux jiġu segregati. Għax inti il-bniedem uman huwa jikkopja. Aħna naraw il-paġni tal-moda u nikkopjaw il-moda u l-istess daw il-persuni jekk jitalmu wkoll. Ġifieri x'qiegħda tgħid, ġifieri pereżempju inti trid li jitalmu mainstream, ġifieri mal-oħrajn. Li jkollhom is-support ukoll, pereżempju inizjattiva li hija tajba ħafna hija l-personal assistant. Meta dawn il-persuni tapplika ma nafx eżattament fuq l-età, ma rridx I don't want to misguide nobody. Mbagħad issib tgħaddi board il-persuna. Ġifieri għataw diġà dawk li għandhom assistent person. Ġifieri xi fisser ikun miegħu tul il-ġurnata kollha u x'jagħmel eżatt il-personal assistant? Pereżempju, it-tifel tiegħi bħalissa qiegħed jagħmel kors l-School of Art
U jgħat jgħamil korsa lifelong learning li huwa digital photography. Bis-saħħa tal-personal assistant ta' kumpanja u tiffaċilita jekk hemm xi ħaġa li hu mhux qed jifhimha qiegħed fehmu kif jifhmu. Pereżempju jekk ikollu qed nitkellmu fuq dan il-kors tal-fotografija ikollhom is-suġġetti xi jridu jieħdu. Dan waqt l-edukazzjoni biss jew nkella f'attivitajiet oħrajn ukoll? Anke f'attivitajiet oħrajn, għax pereżempju il-personal assistant talmu kif joqbad tal-linja, kif jagħmel shopping online, kif jekk irid isifer jaqta' biljett. U jibqa' miegħu dejjem jew sakemm jara li Inti tapplika għal sigħat li jkollok bżonn. U aħna qed insostnu ħafna fuq għadi bħala associate. U da servizz bl-ħlas jew tidu tħallsu? Dan huwa servizz bil-ħlas, huwa job jiġi dan sewwa. L-istat jagħti sussidju, jagħtik ċifra, u mbagħad inti titissib il-persuna li tkun adattata għal mal. Permess tal-Aġenzija Support taħdmu? Iva, tidħol tru l-Aġenzija Support, tapplika. U kemm ilu intom kemm ilkom din l-esperjenza tal-personal assistant? Aħna inna fuq sentejn issa. U kif inhi l-esperjenza? Pożittiva ħafna. Inti qed ngħidu bħal meta jiena persuna li nuża siġġu tar-roti. Jien ma nistax immur mingħajr is-siġġu tar-roti imkien. U daqshekk ieħor il-persuna. U fl-istess waqt Jordan f'dal-każ mhux qiegħed mejjum mill-ġenituri biss imma qed ikun iktar indipendenti. Dan m'għandux tifel żgħir issa. Huwa raġel u żagħżugħ żgħir, raġel żgħir. U llum is-social media żgħażagħ tagħna kulħadd jaf jużaw, ġifri qed jaraw x'hemm hemm barra għaliex m'għandhomx dritt li joħorġu bħal żgħażagħ oħra. Ekku. Grazzi ħafna Anna Farrugia, missejna ftit ħafna minn dan is-settur ta' Down Syndrome. Grazzi tal-ħidma tagħkom tal-Assoċjazzjoni ta' Down Syndrome li ilha 45 sena tgħidli għaddejja xogħol kbir. Grazzi li segwejtuna, dik kienet Anna Farrugia li hija l-Viċi President tal-Assoċjazzjoni Down Syndrome ta' Malta. Grazzi.